Il-fenomenu tal-migrazzjoni jrid jiġi indirizzat b'mod kollettiv biqsim ta' responsabbilitajiet bejn l-Istati membri Ewropej b'mod dinjetus li jirrispetta drittijiet fundamentali tal-bniedem. Dan kien l-appell tal-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca fl-aħħar indirizz tagħha lill-ambaxxaturi u lill-konsli onorarji akkreditati għal Malta fl-okkażjoni tal-bdil tradizzjonali tal-awguri għas-sena l-ġdida illi sar fil-Palazz il-Belt. Fid-dawl tal-kriżi riċenti li involvit ħajjed 49 persuna fosthom 6 tfal illi dawn kienu abbord żewġ vapuri tal-għaqdiet mhux governattivi. Il-President irrikonoxxiet l-intervent tal-Gvern Malti illi salva ħajjed dawn in-nies. Hija raddet ħar lill-Kummissjoni Ewropea għall-isforzi tagħha sabiex ġabet flimkien 8 stati membri oħra li ser ikunu involuti fir-rilokazzjoni ta' dawn l-immigranti. Il-President appellat lil dawk kollha preżenti sabiex iħadnu l-prinċipju tas-solidarjetà u r-rida tajba. Irreferit ukoll għal paċi fid-dinja fejn qalet li jeħtieġ li jkun aċċertat li jiġu indirizzati sitwazzjonijiet ta' inugwaljanzi u l-inġustizzji. Dan jista' jseħħ biss permezz ta' turija ta' solidarjetà soċjali. Waqt il-bdil tal-awguri għas-sena l-ġdida, in-Nunzju Apostoliku u d-Dekan tal-Korpi Diplomatiċi Alessandro De Rico semma kif kwalunkwe sena ġdida iġġib magħha tama ġdida. Tama li twassal sabiex tkun appoġġjata d-dinjità ta' kull persuna mingħajr ebda distinzjoni. Fl-istess waqt, din it-tama ssarraf sabiex wieħed jgħix ħajja umana b'relazzjonijiet ta' ħbiberija bejn popli u l-kulturi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.